inaċċettabbli li fis-seklu 21 għadna qed niddiskutu dwar jekk persuni ta' orjentazzjoni sessuali differenti għandhomx ikunu trattati bl-istess mod ta' persuni hekk imsejħa normali. Matul din il-ġimgħa, forzi estremisti għamlu lobbying bla waqfin sabiex iwaqfu loti ta' dritti ta' persuni omosessuali. Waqt li għandna nirrispettaw l-opinjoni ta' kulħadd, għandna naraw li bħala Unjoni Ewropea niżguraw li kull min qed isofri minn xi tip ta' diskriminazzjoni kun moti protezzjoni meħtieġa. Unjoni Sekulari bħalma hija l-Unjoni Ewropea għandha tagħti eżempju li l-bqija tad-dinja ta' korrettezza u ġustizzja lejn kull settur tal-soċjetà. Nieħu gost allura nara li l-gvernijiet fl-Ewropa bħalma huwa l-Gvern Malti qed jimxu fuq din il-linja li kulħadd ikun jista' jibbenefika mill-istess drittijiet. Fid-dawta ta' kollu allura jien votajt favur dar-rapport l-UNACEC Konvenzjoni Assoluta. Grazie.